Merħba lil kull min qiegħed isegwina, jiena Rachel Baldacchino nilqakom għal din il-puntata ta' Marka Paġna. F'Marka Paġna jiena niltaqa' ma' kittieba, ma' akademiċi, ma' artisti, ma' ħassieba bilan li nsirna fhom ftit aħjar permezz tal-kodba li huma importanti għalihom, kodba mix-xena lokali. Illum ser inkun qiegħda nitkellem ma' Marija Tewma. Marija Tewma hija traduttriċi, hija riċerkatriċi wkoll u apparti dana kollu hija għamlet dottorat mad-Dipartiment tal-Ingliż tal-Università ta' Malta fil-qasam tal-letteratura feminista u post-umanista. Merħba Marija u grazzi tal-li lqajt l-istedina tiegħi. Grazzi tal-istedina. Mela, Marija, apparti li da kollu li semmejt dwarek inti persuna li għandek għal qalbek iżbuħija u l-estetika ta' żbuħija, naħseb inti tikteb ukoll riċensjonijiet dwar natu kasfin kontemporanju, lokali, teatru lokali wkoll. U inti studjuża tal-letteratura. Naf li kbirt għawda x'nixtieq li tintilqu ftit mit-tfulija tiegħek. X'kienu l-elementi fit-tfulija tiegħek li waslu hawn f'dan il-post? Mela kont fortunata biżżejjed u privileġġjata x'huwa privileġġ ukoll li trabbejt ġo dar li l-ġenituri jimlew bil-kodba, bil-mużika, bil-arti, bil-films. Tista' tgħid il-relazzjoni tiegħi mal-letteratura kienet waħda li żviluppat b'mod naturali, mod organiku. Isu ma kellix għażla oħra li nispiċċaw bil-qiegħda fuq das-siġġu illum il-ġurnata. Ġifri trabbejt familja fejn hemm imħabba l-qari u mħabba l-arti. U għax-xena lokali wkoll? Iva, Speċifika forsi għal għawdex jew. Le, ma dejjem kienu iħajruni naqra bil-Malti u nesplora il-Malti anke fuq livell kreattiv tiegħu. Per eżempju, kont inħobb ħafna l-istejjer tal-aħwa Grimm bħal ħafna tfal. Dejjem kont ukoll inħobb naqra traduzzjonijiet ta' dawn il-ħrejjef fejn kienu jkun possibbli li jissibhom. Traduzzjoni tal-Malti. Bil-Malti. Naħseb dik hija rawmet fija mħabba lejn il-lingwi jew il-lingwa f'kull forma tagħha. Sewwa. Il-ktieb illi ġibt miegħek illum huwa varjazzjonijiet ta' skiet. Huwa ktieb ta' Nadja Mifsud li ġie publikat u ġabra ta' poeżiji, ġie publikat fl-2021 u rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb għal poeżija Novembru li għadda. Nadja Mifsud ormai kittiba li poeta li nafuha sew, rebħet il-premju għal poeżija jidher li din it-tieni darba. Hija bbażata fi Franza, llum il-ġurnata nafu li kibret Bormla wkoll u għandha mħabba partikolari għal Bormla. Hija nuru ftit il-qoxra tal-ktieb tiegħi naqra għandha ftit problema ġifieri jekk nistgħu nuru hemm dan huwa varjazzjonijiet. Ħalli naqbdu u nieħdu hawnhekk kara. Dan huwa l-ktieb li ħankun qed nitkellmu fuq, varjazzjonijiet ta' skiet. Hija nitilqu minn mistoqsija pjuttost ċara għalfejn rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb għal poeżija, għalfejn huwa ktieb importanti, varjazzjonijiet ta' skiet. Minn hemm nixtieq nibda. Mela l-ewwel darba li qrajt din il-ġabra ta' poeżiji waqt li kont fuq il-bord tal-aġġudikazzjoni tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija tal-litteratura u varjazzjonijiet kien innominat għal premju tal-poeżija. Sewwa. U niftakar mal-ewwel darba li qrajtu indunajt u fimt li huwa ktieb importanti. Ma naħseb li ħadd aktar fix-xena letterarja lokali li għandu relazzjoni daqshekk profonda u intima mal-lingwa Maltija daqskemm għandha Nadja Mifsud.
nemmen li din il-ġabra hija evidenza ċara ta' dan. Fil-fatt il-ktib tiegħi għadu kollu mimli kummentarju noti tiegħi stess kif qedlek qed tgħid qabel niġijaw innatfu imma fil-verità din hija l-esperjenza tal-qari tiegħi u ħallejt kollox kif inhu hija kif mifsud tara il-varjazzjonijiet tal-possibiltajiet u t-tifsiriet tal-lingwa fil-momenti ta' skit tagħha f'dak li ma jintqalx, f'dak li ma jistax jinkiteb, f'dak li ma jistax jinqara fil-bjuda tal-paġna. Naħseb hemmhekk f'din ir-retorika ta' skit tesplora u ssib dak kollu li ju il-qofol tal-poezija, il-qofol ta' dak kollu li ju poetiku. Meta nitkellmu fuq varjazzjonijiet, qegħdin nitkellmu wkoll fuq repetizzjoni f'forom differenti. Eżatt. Jiġifieri forma minnhom kienet pereżempju tematika. Iva, hemm tipi differenti ta' skiet li tematikament ikopri ħafna suġġetti f'din il-ġabra. Pereżempju, tista' tagħtini. Pereżempju, ovvjament hemm l-iskiet li jbeżza, li nikket, li jikkawża ansjetà, jiskomoda. Hemm ukoll skiet interessanti ħafna u dan naraw fl-ewwel parti tal-ġabra ta' l-innoċenza mitlufa, xi tfisser tkun tifla li qed tiżviluppa f'mara adulta u li fl-istess ħin tkun konxju minn dil-bidla. Huwa skit li għandu toma lokali u hemm universalità għal mela, it-tnejn bħala jekk naħsbu fuq kif huwa maqsum il-ktieb f'żewġ partijiet għandek l-ewwel parti bit-titlu Minn tarf sa tarf fejn għandek il-mifsud bħala poeta konfessjonali u eżiġenti ħafna, personali, lokali. Meta tgħid eżiġenti ċamite jannifissa, ġifri bejna u bejn ruħa jew? Bejna u bejn ruħa u bejn il-arrej. Tirrakkonta storja ta' mħabba bejn il-poeta u raġel, dil-storja li spiċċat u hemm riflessjonijiet partikolari ħafna, tħares mod partikolari ħafna lejn ir-rapport intimu. U ħafna drabi dan huwa espliċitu, viscerali, hemm ċertu frankezza. Imbagħad fit-tieni parti tal-ktieb insibu versi li ġew miktubin waqt il-lockdown tal-pandemija fejn virus minn ġewwa lin u il-ħsibijiet tal-poeta jibqgħu intimi, però fl-istess ħin isiru wkoll aktar universali. Riflessi fl-esperjenza umana kollettiva ta' dak iż-żmien. U fil-fatt xtaqt nitkellem ftit fuq il-fiżikalità tal-ktieb, imma inti la tlaqt minn daw iż-żewġ taqsimiet isu tal-ktieb. Il-ktieb iridna nifmu illi dawn huma żewġ partijiet differenti tiegħu ma' żewġ uċuħ differenti tiegħu. Fil-fatt l-ewwel parti issa tintemm ftit wara n-nofs tal-ktieb, tinqasam b'karta iktar kħoxna ħadra skur, ġo fiha hemm kartolina li hija ritratt ta' Ken Scicluna u mbagħad iva nistgħu nurwa l-kartolina. Kartolina hija din. Hemm isu ġbija tiela t-taraġġ. Però ma nafx fejn għandek idea fejn. Le, ma nafx fejn meħuda u laqqas hemm il-parti tal-misteru ta' dan kollu fejn inti qiegħed tfittex ġol ktieb letteralment fl-irkejjen tal-ktieb taqla s-saffi mill-ktieb u taqra u tiftaħ u hemm dik u mbagħad hemm eżatt indawru l-paġna u tibda anke paġinazzjoni kompletament differenti. Fejn in-numri ma jibqgħux isegwu fuq in-numri ta' qabilhom. U għandek plus qabel kull numru li jiena għadni s'issa eżattament ma qbadx ċart
xini, għandek idea inti? Ma tiġix spiegata, jiena assumejt jew ħsibt li huma n-numru ta' ġranet tal-lockdown. Jista' jkun jekk hux f'Malta jew Franza. Milli nista' nifhem illi Franza hija qiegħda Franza ma' t-tifla tagħha u hemm ovvjament imbagħad esplorazzjoni intima wkoll tal-komunikazzjoni bejn l-om u l-wilt u l-kwistjoni tal-maternità, etc. Li rrit li niftħu ftit fuq taħseb li hemm mela kif għadni kemet il-ktieb iridna nifhmu li dawn huma sezzjonijiet separati, li dawn huma poeżiji li ma jsegwux fuq xulxin, ma jsegwux wara xulxin, però jinsabu fl-istess ġabra naqrawhom kif irridu ma qegħdin miġburin biex jibqgħu mfakra flimkien. X'hemm jifridhom u x'hemm jorbothom daw iż-żewġ taqsimiet fl-opinjoni tiegħek, ovvjament? Mela, in ġenerali naħseb fil-ġabra kollha il-mod ta' kif il-poeżja ta' Nadia Mifsudi hija mifruxa letteralment mal-ktieb. Għandek żewġ taqsimiet, paġinazzjoni, stramba, etc. Huwa naħseb interessanti fir-rigward ta' kif il-poeżija ta' din il-poezija partikolari ta' Mifsudi hija poezija diffiċli, mhux f'sens ta' pretenzjoni jew għax forsi il-poezija bħala forma letterarja teknikament hija l-aktar forma diffiċli biex taqraħħa jew tifhimha, imma f'dan il-każ ukoll għax għalkemm il-ktieb huwa ddiżinjat mod kważi minimalist u nadif. U nistgħu f'dan rigward nitkellmu fuq l-abjad tal-paġna, l-vojt li hemm fuq il-paġni hemm Mifsud, però lingwistikament inħoss li hija pjuttost barokka. Fis-sens li għandha l-vrus tagħha organizzati kważi mod anarkiku. Il-vers ħieres, l-enġammont, l-alliterizmi u kollox huwa xhieda tal-konflitt u tat-turment u tal-frankezza tal-poeta. U taħseb li dawn huma elementi preżenti dal-barokkizmu li qed issemmi preżenti fiż-żewġ naħat. Iva, u naħseb hemm ukoll tkellimna fuq hawn kil din l-effett marra tagħha, naħseb li hija l-iktar parti interessanti tad-dissin tal-ktieb. L-ewwel nett f'poeżji individwali fuq ċertu paġni il-vrus jiġu riflessi fuq in-naħa l-oħra tal-paġna, maqsumin b'linja u ssib linja tifraqhom u hekk jinħoloq ċertu paradoss, antitezi, sort of struttura ċirkolari fil-poezija, fejn it-tmiem tal-poezija jsir il-bidu u vice versa x'intarġa' taqrahom. U dan l-effett huwa traspost ukoll għal ktieb sħiħ fejn ċertu metafori u ġbijat fl-ewwel parti tal-ktieb jiġu riflessi fit-tieni parti tal-ktieb. Tieni parti sewwa. U t-tifsira u l-implikazzjoni tagħhom tinbidel u naħseb din l-istruttura ellittika jekk nistgħu nsejħulek tirreżisti n-narrattiva familjari. Turina li t-tifsira tal-lingwa hija dejjem lilin minn dak li nafu, lilin minn dak li naraw, dak li nafu huwa dejjem lilin ukoll mill-lingwa. Imma fl-istess ħin il-lingwa hija l-materja prima li huwa biss kif permezz nużawha u naqrawha li nistgħu nifhmu dak ta' madwarna, il-mod kif ninsewha u nerġgħu niftakruha. Intuha forma, neħħu dik il-forma u intuha forma oħra li nistgħu naġnu l-perspettiva tagħna tad-dinja. Meta qed li eżiġenti hekk ġaltni naħseb għax veru huwa ktieb li tista' tirritorna lih għax hemm momenti fejn anke minħabba l-effett li għandu d-disin fuq il-lingwa natu kasem ċertu vrus li huma għandhom kliem natu kas poezija l-aħħar linja tagħha il-kliem litri tal-kliem jiżolqu fuq xulxin. Allura tista' taqraħħa fuq livell
taqra l-poezija mill-bidu sal-aħħar. Mbagħad terġa' tirritorna liha biex tara l-impatt ta' dissin fuq dak li fimt fil-fatt tal-ewwel darba. Imma ħassejt li jiena ġifieri meta qrajtu personalment ma ħassejtnix illi ma stajtx nintelaq fil-flużu tal-kelma. Ġifieri hemm ċertu aċċessibilità. Iva, mhix kwistjoni ta' diffikultà li hija opaka li int ma tistax tifhem il-kuntest jew it-tematika tiegħu. Iżjed huwa kwistjoni ta' trid taħdem għat-tifsira, trid taġġixxi b'mod attiv biex anki x'inti tkun qed taqla il-kartolina min nofs tal-ktieb tiftaħa hemm ċertu element ta' azzjoni li trid tieħu int biex issib il-fehma. Azzjoni tista' ddur mal-ktieb u fil-fatt dik iva xtaqt li forsi dan huwa wieħed mill-modi kif il-fiżikalità tal-ktieb taqgħat ma' temi ta' ġewwa. Hemm eżiġenza fil-poeżija u hemm l-eżiġenza speċifli il-ktieb taqbdu u tesperjenzah. Il-ktieb huwa robust, huwa mill-pubblikazzjoni ta' Edi Books imma ħadmu Glenn Kalleja ta' Kodba Kalleja inħiet bl-idejn, inħiet b'mod li maqsum f'6 partijiet meħjuta flimkien li jrenduh ktieb f'saħħtu li meta taqbdu tħoss li mhux ħajżarma f'idejk kif ġipu laħaq. U hemm ukoll il-kuluri li ntużaw ma' kuluri tal-art ħafna, l-aħdar skur, il-mustarda, l-abjad maħmuġ, huma nagħtu każ l-aħdar skur huwa fakkarni fl-eruq li ħajmiss mal-art jekk ħajfakkarna jekk ħammorru f'siġra. Allura eżatt huwa ktieb illi il-fiżikalità tiegħu tagħmel il-ħoss fil-waqt illi it-titlu qed jitlobna li inkunu ftit paċenzju, nistennew iskiet, naħdmu biskiet. Iva, l-mod kif huma mifruxin il-littri fuq il-qoxra. Ġifri hemm ktieb il-fiżikalità tiegħu tiġbed l-attenzjoni. Il-ktieb iridna nħarsu lejh ukoll bħala oġġett sabiħ. Il-ktieb oġġett. Glenn Kalleja kien fuq dan il-podcast magħluk u tkellem fuq il-fatt li il-kunċett ta' ktieb oġġett huwa xaġa li tinteressa ħafna u naħseb li huwa importanti wkoll għal Malta għal pubblikazzjoni għax-xena tal-pubblikazzjoni. Nemmina wkoll. Kif ġifri ma nafx rid iżid xi ħaġa fuq il-isur rabta bejn il-fiżikalità ta' dan il-ktieb partikolari, il-ħoss li għamel u il-tem imbagħad il-varjazzjoni, il-repetizzjoni ta' skiet li hemm ankrata fih. Iva, u naħseb taqgħat mal-poeżija wkoll li għażilna biex naqraw hemm dan l-element tal-lob li mbagħad jista' jiġi traspost ukoll għal kunċett tal-lob bil-kliem u l-lob bil-lingwa u l-lob bil-poeżija u l-mod kif dan kollu huwa mod kif tisfida anki il-kanonu tal-letteratura, da mhuwiex ktieb normali, laqas fil-fiżikalità tiegħu u naħseb dik il-ħaġa li tagħmlu speċjali ukoll tiġbed l-attenzjoni għal fatt li hawnhekk qed nippruvaw noħolqu poeżija differenti, qed nippruvaw noħolqu vuċijiet oħra. Ejja nidħlu ftit fil-qalba tal-ktieb. Taqralna il-poeżija ta' paġna 19. Mela ħansiba jien ukoll. Jisimha Ħarba. Ija. Naqrawha l-ewwel. X'taħseb? Okay, ija. Mela. Ħarba. Stembaħt qablek dakinhar li mteddejna ma' ġenb xulxin. F'sodda li ma kienitx tagħna. Rid narak rieqed. Rid nara nilmaħx ħjiel fuq wiċċek ta' dak li qatt irrid jinkiteb bejnietna.
Ritt ingeżrek f'ħarsti qabel ma jnejk jitbexqu u jsejħuli ninżel nitbaħbaħ fihom. Rittek tiegħi għal ftit waqtiet fil-kwiet, il-in mill-mess, il-in mill-kliem. Metlek xwara raġel bit-tifel ta' dari li sibt jitlajja taħt il-leħja. Metlek xlanqas li kważi ert għax-xemx tisfen minn wett fuq il-kpiepel ta' jnejk. Imbagħad titmattar paxxuta fl-irtuba ta' xuftejk toma ta' nas, toma ta' ħolm, toma ta' ħarba, minn jew lejn. X'inhi l-ewwel emozzjoni li tqanqallek din il-poeżija? Meta taqra? Hija poeżija sabiħa, ma tistax tgħid xejn iktar, hija mhux tista' tgħid ħafna affarijiet iktar imma naħseb l-impatt tagħha huwa ta' ġmiel, ta' sbuħija. Titħallik kważi bla nifs, mhux biss minħabba l-struttura tagħha imma l-iskop u l-firxa ta' emozzjonijiet verament intimi. U naf li inti tagħti valur minn xi affarijiet oħra li qrajt tiegħek lis-sinċerità fil-kidba u tħoss li huwa valur li għandu saħħa kbira, saħħa anke forsi politika fid-dinja tal-lum. Tħossa il-moment ta' skit li qiegħda taqbad din il-poeżija jieħdok f'post hekk huwa mument sinċir għalik, huwa mument li ħafna, eżin il-mod kif din il-poezija tesplora l-erotizmu femminili, il-ħarsa maskili, il-ġisem femminili, kif il-kliem kważi jisir parti mill-ġisem, f'poeziji oħrajn ukoll fil-ġabra li wkoll jitrattaw tip ta' intimità sesswali, mifsud titkellem ħafna fuq kif il-kliem pereżempju jilabu noli fix-xar, kif lajnejn jaħżnu l-vrus minn għalija tgħid, kif fis-sinsla ta' dara hemm ir-rakkonti. Hawnhekk hawn lajnejn qegħdin jagħmlu l-biċċa l-kbira tax-xogħol. Iva, eżatt, din hija ishom qegħdin jiżżersqu tista' tgħid anke ġisem ta' raġel. Hija manifestazzjoni tal-kunċett feminist, ekritur feminin, l-idea ta' writing the body, ta' Hélène Cixous, etc. fejn ukoll is-skit ikun riżultat ta' kif il-kliem isir parti mill-ġisem, ma jibqax jiġi jimlissen kif is-soltu nafu ontoloġikament u epistemoloġikament. Imma wkoll imbagħad hemm il-mod kif tindirizza lil dan l-hekk imsejjaħ raġel li jista' jkun kemm ir-raġel li għandha relazzjoni intima miegħu, iżda wkoll ir-raġel bħala entità, bħala simbolu tal-kanonu. Tal-poezija kanonika li f'dan il-każ il-poezija ta' skit hija wkoll il-poezija li mhix tal-kanonu, il-poezija msikta li tinkiteb minn vuċi femminili u li trid tinseġ lingwa għalija kważi. Hawnhekk naħseb jekk qed nifhmek sew li qed tgħidu li l-poeżija ta' skit hija l-poeżija ta' kull mara Maltija jew oltre illi ma sabitx vuċi li jew ma natax vuċi fis-soċjetà tagħha imma fiskiet li qed tħaffer għalija nnifisha hawnhekk fil-qalba tal-poeżija qed issib il-lingwaġġ il-ġdid li qiegħda tiskopri li tissib saħħa ġdida. Eżatt għal widnejn oħra forsi huwa skiet imma għalija huwa lingwaġġ f'poeżiji iktar tard tkun qed tindirizza lill-binta u tgħidilha hawn il-sin li ħadd ma jaf li faħna. Li naħseb hija interessanti kif qed toħloq din il-poeżija tagħha anke bejn il-ġenerazzjonijiet ta' nisa. Huwa kważi skiet kapriċċuż, huwa kważi skit li qed jinki lir-raġel speċi ta' li hemm ċertu logħba fih. Hemm kelma li tuża ħafna Nadia Mifsud imqarbezza li toġobni ħafna.
u dan tista' taħseb fih fir-rigward ta' dan il-lob bil-kliem, il-fat li inti forsi hawnhekk għax hawnhekk fil-fatt tajlu lir-raġel metlekx bit-tifel ta' dari, metlekx li dwar ix-xemx, qed iżomm il-kliem għalija mhix qiegħda taqsmu miegħu. Tista' wkoll ukoll ikun sors ta' rimors, jiġifieri dak li kellu jintqalu ma ntqalx, imma naħseb taħseb fuqha b'dan il-mod hija interpretazzjoni iktar eċitanti. Ġifri hemm minn banda hemm il-fatt li jiena ħadd l-impressjoni ma nafx inx sejra żball li qabdet il-mument ta' qabel raġel li il-vuċi il-mara li supponi li hija mara li edha miegħu fis-sodda għadu ma qamx u edha tħares lejh xi ħaġa li tiġri f'ħafna kuntesti u f'ħafna relazzjonijiet. Jiġifieri hemm dak il-livell ta' ovvjament bniedem ma għadu qed iqum u qed tapprezza dak il-mument ta' skit qabel jinbidel kollox, qabel tidħol il-kelma. ċertu sens ta' poter ukoll. Hemm ma mbagħad eżatt hemm dan livell ieħor ta' x'qed inżomm lura f'dal mument jienu naħkmek bħarsti, nitfa' għajnija fuqek li forsi kif ħatibda l-ġurnata mhux ħajkolli ċans eżerċita iktar poter. Imma dan l-iskit huwa l-lingwaġġ ieħor. Huwa speċi ta' kważi hemm mitoloġija personali tbaqbaq taħt dan iskit dejjem f'din il-poeżija u fil-poeżiji kollha. Sabiħa din tal-mitoloġija, il-mitoloġija personali, il-mitoloġija ġdida li qed tinħoloq fl-ispazju. Iva, hemm ċertu għandha l-poter tagħha. Forza primordjali kważi fil-lingwa ġdida. U f'dak li il-lingwa mhijiex kapaċi tesprimi b'mod adegwat bl-Ingliż ngħidu l-ineffability. The ineffability of things fejn għandek eżatt m'hemmx biżejjed lingwa adegwata għal dan kollu. Għalhekk naħseb li varjazzjonijiet huwa ktieb ta' poeżiji daqskemm hu ktieb dwar il-poeżija, dwar x'kapaċi tagħmel il-poeżija, dwar x'jagħmel poeżija u l-poeżija x'tagħmel. Naħseb hemm ċertu sens ta' self-awareness fl-użu tal-lingwa li Nadja Mifsud ma nafx għalija naħseb hemm diffiċli tara poeta Malti li huwa kapaċi daqshekk iħaddem il-lingwa u jaġen il-lingwa b'dan mod. Sewwa. Naħseb il-fatt li wkoll taħdem fil-qasam ta' traduzzjoni toħloq dik ċertu kuxjenza. Iva tinħass il-fatt li għandha din il-familjarità mal-lingwa. F'dak is-sens trid ngħid li barokka li hemm ċertu kaos kważi kaos organizzat f'dan kollu. Jiena xtaqt li nitkellmu ftit issa fuq il-poeżija li deret tiegħek issa Marija li deret fil-pubblikazzjoni Sintilas fl-ewwel antoloġija ta' Praspar Press. Praspar Press jiġu pubblikati huma dar tal-pubblikazzjoni l-Ingilterra u inti għandek poeżija hemmhekk b'titlu twil ħafna, imma li taqbad l-aħħar momenti tal-imħabba u xek. Aqra li ftit it-titlu, għax huwa titlu verament it-titlu biss u wkoll bil-Malti jew bl-Ingliż. Jiena naħseb li bil-Malti tkun interessanti tista' taqrahom bit-tnejn jekk trid imma jien itilqhom il-Malti għax jekk fejn naħseb l-eżiġenza li semmejt fil-każ ta' varjazzjonijiet ta' skit tapplika l poeżija waħda hawnhekk minn tiegħek. Il-poeżija ġiet miktuba oriġinarjament bil-Malti, ġiet tradotta minn Katrina Storace f'Sintilas l-ewwel antoloġija. it-titlu skont lajdut il-moment taħħari tal-imħabba meta x-xitan joqgħod bil-wifqa warajk u jaqra littra ta' mħabba li tkun qed tikteb. U it-traduzzjoni ta' Katrina hi Love's final act is the devil standing at your back reading the love letter you're writing. Sewwa, f'liema kuntest ejd li ftit
fil-qosor. Flima kuntest ktibta din il-poezija. Inti għandek l-effett mera naħseb fija u kollu xek, jew istejjaħlu effett mera? Skont kif taqraħħa. Sewa, sewa, xu kolem lob bil-skit ta' bejn Naħseb dak kollu li għadna sissa japplika għal dak li kontet niprofa nagħmel fil-poezija, din l-idea ta' stat emozjonali li għandu riperkussjonijiet viżivi u estetiċi fuq il-paġna tinteressani ħafna. Mija xaġa li Nadja Mifsud tagħmel qabilha Doreen Mikallef li anke Nadja Mifsud poezija fil-ktieb. Tinkludi poezija mnebħa minna. Se naħseb il-poezija konfessjonali ta' dat tip fil-lingwa Maltija għandha ħajja interessanti u fadlila fejn timra. Ġifri din inti sejħla poezija konfessjonali din tiegħek hawnhekk. Naħseb kieku jkelli intija timbru ta' xi ħaġa ngħid li poezija konfessjonali. Sewwa, u qiegħda tikteb iktar minnhom dawn il-poeżiji? Fejn qiegħda fil-kitba tiegħek bħalissa fuq xi qed taħseb fuq xi bħalissa rifletti iktar kitba akademika, kitba it-tnejn nipprova l-kitba akademika dejjem inżomma parallela ma' dik kreattiva biex it-tnejn imorru id-fit ta' fil-verità, ma naħsibx li kapaċi nifridhom b'mod konkret it-tnejn li huma. Bħalissa qed naħdem fuq proġett dwar l-artist Frank Portelli. Frank Portelli huwa figura importanti fl-istorja tal-arti moderna ta' Malta. Waqqaf il-Modern Art Circle fis-snin 50. U bħalissa qed jiġi ċelebrat 100 sena qegħdin jiġu ċelebrati 100 sena mit-twelid tiegħu. Sewwa. U fost taħdidiet, eżibizzjonijiet u affarijiet oħra li qed isiru madwar dan l-avveniment, il-familja tiegħu xtaqet tagħmel proġett speċjali fejn ikkummissjonat dan il-proġett billi proġett teatrali. Huwa proġett teatrali imma mhux biss jaqgħad nies mill-istorja, riċerkaturi mill-istorja tal-arti tal-arkivjar, artisti oħra, nies mit-teatru. Ħirġa xi pubblikazzjoni. Mela il-proġett huwa bħalissa issapportjat mill-Research and Development Fund tal-Malta Arts Fund fejn qed naħdem jien għandi rwol ta' kittieba u qed naħdem ma' dawn l-artisti riċerkaturi biex iva namlu proġett teatrali fl-2023. Sewwa. Ija. Iva, sewwa ġifieri bħalissa għaddej fil-riċerka fil-perjodu tar-riċerka tiegħu. Sewwa ġifieri inqas bħalissa għaddejja binqas poeżija konfessjonali. Iva, imma ma naħseb il-poeżija posta fit-teatru wkoll. Ma naħsibx li ħanifret iż-żewġ affarijiet. Qed jinkiteb script, ġifieri. Iva qed jinkiteb script, u mbagħad ovvjament jidħlu l-atturi, diretturi u nies oħra. Qed tagħmel xogħol arkivjali biex tasal. Qed naħdem ma' nies li għax il-familja tatna aċċess għall-arkivji tiegħu. U x'hemm f'dawn l-arkivji? Min kollox vera kien itri djarji tiegħu kien ħafna, kien jikteb ħafna dwar kollox, kien verament artist li kien jinteressaħ minn kollox. U kien josserva kollox. U ħalla ħafna xogħol u informazzjoni wara li qed nippruvaw. Hija interessanti ħafna l-idea ta' eżatt, l-idea li tagħti ħajja lill-arkivju huwa kunċett interessanti ħafna. Proset. Marija, nirringrazzjak ħafna ta' din il-konverzazzjoni. Vera ħadd pjaċir. Jien ukoll. U l-ħidma tajba, ħerqana ħafna li nara din il-biċċa. Marka paġna tistgħu taraw kull nhar ta' tlieta fis-6 ta' flaxija fuq YouTube, fuq il-paġna tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, kif ukoll fuq il-paġna tal-Malta Today. U mbagħad issibuh bħala audio
fuq Spotify u fuq Apple Podcast. Inselmilkom. Nirringrazzjaw lil Dinġera Salons li huma l-sponsors ta' dan il-programm.